Bejn Jannar u Novembru ta' din is-sena, id-deficit ta' pajjiżna niżel b'118 miljun euro. Dan meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan jirriżulta minn statistika tal-NSO u jekk wieħed iqabbel dan il-perjodu mal-2012, id-deficit niżel b'150 miljun euro. Fil-fatt id-deficit għal din is-sena kien ta' 189 miljun euro. Dan meta fl-2013 kien 307 miljun euro u fl-2012 342 miljun euro. Min din istatistika jirriżulta li minkejja li rati tat-taxxa ta' dħul naqsu għal darbtej, id-dħul minn din it-taxxa żdied bi kważi 20% meta mqabbel mal-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Fil-fatt bejn Jannar u Novembru 2012, id-dħul kien ta' 719 miljun euro, filwaqt li din is-sena kien ta' 861 miljun euro. Żdied ukoll id-dħul mill-VAT, xi ħaġa li tindika kif il-konsum privat kiber ukoll. Il-fatt li naqas id-deficit fisser ukoll li d-dejn ma żdiedx bl-istess rata li kien jiżdied fis-snin ta' qabel. Fil-fatt minn Marzu 2013 sa Novembru li għadda, id-dejn żdied bi 317 miljun euro. Dan meta bejn Deċembru 2012 u Marzu 2013, ġifieri f'4 xhur biss, id-dejn żdied bi 300 miljun euro. Li jfisser li fi ftit xhur ta' kampanja elettorali fl-2013 id-dejn żdied daqskemm żdied fl-20 xahar ta' din l-amministrazzjoni.